Il-parir tagħha. Il-Partit Nazzjonalista kompla jitlu ma politiċizzax il-COVID-19. Anke il-kap Bernard Grech ilu għaddej b'kummenti politiċi dwar l-imxija. F'taħdida dwar jum il-mara u fil-preżenza tal-kap Nazzjonalista Marja Degwara tenniet li l-Partit Nazzjonalista ma pruvax jieħu vantaġġ politiku mill-pandemija u l-oppożizzjoni taż-żiema billi wafqet kumitat tal-COVID. L-oppożizzjoni wkoll uriet responsabilità u maturità meta minflok ma pruvat tieħu vantaġġ politiku mis-sitwazzjoni tal-COVID. Offrit li tagħti sema billi waqfet il-COVID Action Team. Ma dik li kienet qalet li l-vaċċin mhux is-soluzzjoni kompla Bernard Grech anke ftit tal-ġimgħat ilu mar quddiem it-tarax ta' Kastilja jagħmel dik imsejħa bħala stant politiku fejn jippolitiċizza l-imwiet ta' nies li tilfu ħajjithom waqt li kienu pożittivi għal coronavirus. Sas-sibt ukoll fuq l-istazzjon tar-Radju Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-miżuri ta' trażżin tal-imxija qed jittieħdu ta' malajr. Qed jittieħdu miżuri ta' malajr. Dan qalu meta sa jumej qabel Grech qal li huwa favur il-miżuri mħabbra mill-Gvern u l-awtoritajiet tas-saħħa immexxija mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci.